Il-ħamis il-Ministru Evarist Bartolos tqal li hemm bżonn jittieħdu l-passi meħtieġa biex ikun żgurat li kull persuna li tgħallem anke jekk supply ikollha l-warrant. Bartolo kiteb lis-Segretarju Permanenti u talbu jieħu l-passi meħtieġa biex ikunu identifikati n-nuqqasijiet fis-sistema. Il-President tal-MUT Kevin Bonello isostni li waħda mill-problemi hi li mhux kulħadd jimxi mal-proċeduri li jeżistu. Il-problema hi li forsi mhux kulħadd ikun qed japplika għal-warrant temporanju. Għas-suppost bil-liġi jekk inti għandek ir-rekwiżiti għandek tapplika warrant permanenti u jekk inti supply teacher jew teacher temporanju tapplika suppost għal warrant li huwa temporanju wkoll. Allura x'tissuġġerixxi l-MUT dwar dan? Aħna fil-fatt bħala union anke se nipproponu sistema ġdida ta' kif jinħadmu l-warrants ħalli l-edukaturi kollha ikollhom xi forma ta' liċenzja ħalli nsejħu hekk għax il-warrant fil-fatt huwa liċenzja mhux xi ċertifikat u naħseb illi l-hemmhekk fil-fema tiegħi jridu nimxu. Fost l-oħrajn il-Union temmen li m'għandux ikun il-Ministru li jagħti l-approvazzjoni finali imma li l-professjon għandha tkun ikkontrollata mill-professjonisti. Il-professjonaliżmu we have to check it out. Jiġifieri aħna llum għandna l-Council for the Teaching Profession qed jagħmel biċċa xogħol enormi u dan il-Kunsill xogħol huwa propju illi jiċċertifika il-professjoni. U hekk għandha tkun is-sistema u għandha tkun fuq kulħadd.